ser jiġi mwassal lilkom bl-isbaħ xewqat tal-Katalan u Velocity Esports Racing. Bonġur kulħadd, nispera li tinsabu tajbin. Antonello Vela jilqakom għal dan il-video ta' reazzjoni għal Grand Prix ta' Las Vegas li għadkom intemm ftit tal-ħinilu. Nfakarkom ukoll li qegħdin f'xandira diretta daqstant kull min jixtieq jintervjeni jista' jagħmel dan fis-sezzjoni tal-kummenti illi għandna miftuħa għalikom. Naf li wkoll ħafna supporters ta' Red Bull li qegħdin jiċċelebraw ir-rebħa ta' titlu ta' Max Verstappen, għal daqstant ukoll nixtieq minn issa ngħidilhom proset ta' dana is-suċċess imma qabel ma nkomplu nitkellmu sew fuq Verstappen kif ukoll fuq it-temi l-oħra illi għandna illum bħas-soltu narna il-klassifika illi kellna ta' tiġrija illi għadha kemm intemmet bl-għajnuna wkoll tal-grafika. Mela, George Russell jirbaħ it-tellieqa fuq il-Mercedes filwaqt li Sir Lewis Hamilton jispiċċa wkoll it-tieni fuq il-Mercedes, Carlos Sainz jispiċċa it-tielet tal-Ferrari, segwit mill-Ferrari l-oħra ta' Charles Leclerc. Imbagħad għandna lil Max Verstappen li spiċċa l-ħames, Lando Norris u Oscar Piastri is-sitta u s-seba' għal-tim tal-McLaren, Nico Hülkenberg it-8 fuq Haas, Yuki Tsunoda id-9 fuq RB u Sergio Perez jara il-punti għat-tim ta' Red Bull. L-aktar darba veloċità tellieqa jagħmilha Lando Norris ħin ta' minuta 34.876 rekord ta' trakka magħmul ukoll fl-aħħar dawra l-50. U kif bdejna ukoll Verstappen b'dan ir-riżultat rebaħ it-titlu. Għaldaqstant bil-ġdid proset lis-supporters ta' Verstappen, proset lill-partitarji ta' Red Bull għal titlu illi jgħidu x'jgħidu u tgħidu x'tgħidu intom is-segwaċi jiena fil-fema tiegħi anki qedta f'diversi videos naħseb li qatt ma kien in discussion follieri. Verstappen rebaħ 7 mill-ewwel 10 tiġrijiet, Verstappen baqa' iżomm fil-vantaġġ anki meta Red Bull battiet, Verstappen approfitta ħafna żbalji li saru fil-kamp tal-McLaren u għaldaqstant illum wasalna biex kiteb ismu bħala ir-raba' anzi il-ħames sewwieq li rebaħ 4 kampjonati konsekuttivi wara Juan Manuel Fangio, wara Michael Schumacher, wara Sebastian Vettel u wara Sir Lewis Hamilton. Jiġifieri, ovvjament li tagħmel 4 snin fil-konsekuttivi tirbaħ il-kampjonat hija xi ħaġa illi naħseb bija nista' ngħidu d-daħal ukoll fost il-leġendi tal-isports u x'inhu naħseb illi huwa riżultat illi meritatament m'hemm xi tgħid Verstappen naħseb illi wera illi ma kienx anki skuża il-għalfejn lura fl-2016 it-tim ta' Red Bull poġġieħ fil-tim prinċipali u qala lil dan il-kivat minn hemm għaliex kienu jafu x'talent għandhom f'idejhom. Illum il-ġurnata naħseb li wara 4 titli
il-sitwazzjoni hija ħanejdu hekk komplet issaħħa l-argument ta' Red Bull u llum il-ġurnata nistgħu ngħidu li għandna sewwieq ieħor li jista' jitqies fost l-aqwa laqat kellna f'dan l-isport. Illum Verstappen prattikament għamel xogħlu spiċċa l-ħames, kellu bżonn jispiċċa qabel Lando Norris, ħaġa li irnexxielu jagħmel mingħajr ebda problemi u ukoll nistgħu ngħidu hekk illi b'hekk għalaq id-diskorsi kollha illi kien hemm bżonn jagħlaq għall-kampjonat tas-sewwieqa. Żgur illi tim illi llum se joħroġ b'stima kbira huwa t-tim tal-Mercedes illi mill-ewwel battuti tal taħriġ ħieles illi kellna fil-nhar il-ġimgħa werew illi kellhom karozza superjuri għal kulħadd. Russell mexxa t-tellieqa mill-bidu sal-aħħar, meritatament rebaħ din it-tellieqa filwaqt illi Sir Lewis Hamilton għamel rimonta tajba mill-10 biex spiċċa fit-tieni post u anke kien hemm ħin fejn beda wkoll jersaq qrib ta' Russell biex jiġġielidlu għal rebħa. Naħseb li jekk 15 ilu fil-Brażil Sir Lewis xtaq illi ma jsuqx dawn it-tliet tiġrijiet, naħseb illi din it-tellieqa dawritlu fehmu għal kollox u nkunu onesti, naħseb tkun xierqa wkoll illi itemm fuq nota tajba il-perjodu tiegħu mat-tim tal-Mercedes qabel ma mbagħad imur jaqsam il-kamra mat-tim tal-Ferrari. Ferrari li fimni. Għamlu xogħolhom spiċċaw fuq il-podju u kif se naraw iżgħet il-qudiem komplew inaqsu l-gap li hemm bejn il-Ferrari u l-McLaren għar-rebħ tal-kostrutturi. Carlos Sainz spiċċa t-tielet, personalment naħseb illi hemm domanda żgħira wkoll fuq inċident li kien hemm f'nofs it-tellieqa meta Sainz isu der li qasam il-pit lane crossing. Jiena rajta vera marġinali, biss eventwalment mara l-istewards ma tawh ebda penalità u għaldaqstant ukoll ħa podju ieħor Sainz li nfakrukom is-sena d-dieħla ser ikun qiegħed isuq mat-tim tal-Williams. Nitkellmu fuq il-McLaren issa. Ifhem, jiena matul il-ġimgħa ma kont ottimist xejn fuq il-prospettivi McLaren għal Las Vegas. Jidher li żbaljajna il-rear wing, użajna rear wing ta' Baku ma illum fallitilna. Spiċċajna s-sitta u s-seba li meta tqis li l-Ferrari ġew it-tielet u r-raba' mhux ir-riżultat li ridna għal fini ta' dil-famuża ġlieda l-kampjonat tal-kostrutturi. Lando salva ġieħu dak il-punt li ħa fl-aħħar għaliex issa verament kull punt jgħod. Ifhem, fimni, issa mbagħad nitkellmu żjed il-qudiem kif naraw il-klassifika, ma ġa kellna disfatta fil-Brażil, tal-lum jiena nqisha bħala disfatta oħra. Il-biża' illi nitilfu l-kampjonat tal-kostrutturi qiegħed hemm. Issa dejja ngħid jekk f'Settembru kont ottimist li se nirbħu t-titlu, illum le, le, illum. Il-biża' li għandi illi nuża terminu li nuża fil-futbol. Fil-futbol forsi d-dilettanti tas-serje se jifhmu żgur l-Inter kienu tilfu kampjonat fil-5 ta' Mejju wara li jagħmlu ċasaw minnu fuq quddiem. Vera li l-McLaren ħadna l-quċċata f'Baku, imma qed nara ħafna similitudnijiet bejn il-kampjonat tal-F1 ta' dis-sena u it-tmiem tal-istaġun tal-Inter 2001-2002 u din mhix sitwazzjoni sabiħa. Bil għaliex m'iniex qed neskludi li jiġi 8 ta' Diċembru u taraw videos vlog. Xu mbagħad
ikun qiegħed jiġi mistenni. Sewwa l-oħra li ħadu l-punti Hulkenberg spiċċa 8, riżultat ieħor tajjeb għat-tim tal-ħass, komplew isaħħu wkoll il-kredenzjali tagħhom għal dik il-battalja li hemm għas-sitt pożizzjoni u mbagħad għandna wkoll il-Yuki Tsunoda li ġab żewġ punti oħra għat-tim tal-Arbi u Sergio Perez illi wara dik il-kwalifika mandra li kellu kif qegħdin naraw fuq il-grafika irnexxielu wkoll iġib l-aħħar punt minn Las Vegas għat-tim tar-Red Bull, Red Bull li fortalissa għad irridu nqisuhom hemmhekk għal-fini tal-kampjonat tal-kostrutturi, biss personalment Perez naħseb illi għamel xogħlu u ġab ukoll il-punt li kellu bżonn biex ikompli l-Red Bull ma jinqatawx minn dik it-tellieqa u wkoll forsi isalva wiċċu għalkemm jien ngħid għalija id-destin tal-Mexico nemmen li huwa diġà miktub. Mela, immorru għal waqfa qasira ta' reklami, ibqgħu magħna kif niġu lura inkomplu niddiskutu il-klassifika tas-sewwieqa u tal-kostrutturi u nkomplu nelaboraw fuq temi oħra li kellna milux fid-dinja tal-Formula Wieħed. Imma issa waqfa ta' reklami. Wasal elu żmien ommok missierek jew xi ħadd minn tal-familja għandek xi okkażjoni jew xi attività mal-ħbieb u trid issib restorant tajjeb b'ikel ġenwin u prezzijiet qalbu ta' kulħadd? Post wieħed għandek issib El-Katalan tax-Xajra fejn issib għażla vasta ta' pizza, pasta, grills u għaġin f'atmosfera b'element familjari. Għal bookings ċempel fuq 21-800-997 jew żur is-sit tagħna għal iżjed informazzjoni. El-Katalan, ir-ristorant għalik. Mela, meħba lura għal video ta' reazzjoni għal Grand Prix ta' Abu Dhabi, anzi, Grand Prix ta' Las Vegas, skużawni, hemm għadha għalbu ta' Abu Dhabi. Infakkarkom ukoll qed il-live għal instant kull min jixtieq jitkellem fil tużu fis-sezzjoni tal-kummenti illi għandna marbuta ma' din is-sensiela. Nagħtu naqra ħarsa issa lejn il-klassifika tas-sewwieqa Max Verstappen 403 u hemm qegħdin narawh bit-trofew tal-Champion tad-dinja tas-sewwieqa. Lando Norris 340, Charles Leclerc 319, situazzjoni għadha stabbli tista' tgħid fil-kampjonat tal-sewwieqa Oscar Piastri 268, 259 għal Carlos Sainz, Sainz li qed jersaq ripa raba post ta' Piastri hemmhekk, Volliri, George Russell 217, Sir Lewis Hamilton 208 u nibqgħu sejrin bis-sewwieqa kollha l-oħra Perez 152, Alonso Hulkenberg Tsunoda u nibqgħu hemmhekk niżlin sa Liam Lawson illi għandu 4 punti. Mhux li għandna xi ħafna punti x'niddiskutu fuq il-kampjonat tas-sewwieqa jonqos id-distak bejn Piastri u Sainz. Ovvjament jien nispera li Oscar iċaqlaq għaliex minn baku li hemm rendiment naqas ħafna. Biex għall-inqas anki hu fil-kampjonat tas-sewwieqa iżomm il-raba post. Nemmen illi Lando naħseb għandu biżżejjed biex jispiċċa t-tieni dis-sena illi u x'inhu xorta naħseb li jkun riżultat sodisfaċenti għal fini ta' kampjonat tas-sewwieqa qegħdin nitkellmu. Ma mill-bqija mhux qed nimxi affarijiet per se li għandna xi ngħidu fuq il-kampjonat tas-sewwieqa min-naħa l-oħra, però għandna xi ngħidu u ħafna fejn jidħol il-kampjonat tal-kostrutturi. Id-distak reġa' niżel. McLaren 608, Ferrari 584, 24 punt. Red Bull 55, Mercedes 425,
Aston Martin 86, Haas 50, Alpine 49, Vicard 46 u Williams 17. Nerġa' intenni 24 punt. Periklu, periklu, periklu. Issa fadal 3 tiġrijiet. L-sprint tal-Qatar, il-Grand Prix tal-Qatar u il-Grand Prix ta' Abu Dhabi. Hemm possibilità remota li nagħlqu fil-Qatar. Ma ħansejħilha remota u ħafna remota il għaliex irridu illi almenu niġu l-ewwel u t-tielet fl-isprint u l-ewwel u t-tielet fit-tellieqa proprja. Issa, Qatar jista' jkun li se tiffavorina, ma ninsewx li s-sena l-oħra Oscar rebaħ l-isprint u ġejna t-tieni u t-tielet, jista' jkun li t-tellieqa tiffavorina, imma ma nistawx affordjaw iktar frejjeċ, iktar pudini. Għamilna wisq is-sena ma nix il-Voldiri saru hemm bżonn, anzi mhux saru, hemm bżonn ta' wake up call tajba. Issa ġejna f'punt kruċjali. Issa jekk irridu nirbħu l-kampjonat, il-Qatar mhux biss hija kruċjali, imma nazzarda ngħid kritika jekk mhux deċiżiva. Jiena għalkemm qiegħed imbeżza u għalkemm illum 24 ta' Novembru nemmen li t-titlu il-persentaġġ tat-titlu huwa 55 Ferrari, 45 McLaren. Jiena xorta nemmen fil-kapaċitajiet tat-tim tiegħi u xorta nemmen li ħanajt hekk. Nistgħu immorru Abu Dhabi b'naqra vantaġġ. Imma issa essenzjali li mmorru Los Angeles u qed nenfasizzhom dal-kliem. Essenzjali li mmorru Los Angeles u idealment Lando Norris u Oscar Piastri jiġu mal-ewwel tlieta sew fl-isprint u sew fit-tellieqa. Dik hija t-ċavetta għall-glorja. Qed ngħid mal-ewwel tlieta u meta ngħid mal-ewwel tlieta mhux 2 u 3, almenu 1 u 3. Irridu insibu l-mod kif nirbħu iż-żewġ tiġrijiet li se jkollna fil-Qatar. Għax is-sitwazzjoni nerġa' nintenni hija kritika. Kritika. Ħafna. Il-Qatar se tkun iċ-ċavetta l-glorja. Jien kif għedt, illum il-persentaġġ jien impoġġih Ferrari 55 u McLaren 45. U qed ngħid hekk minkejja li għadna minn fuq, is-sempliċi raġuni li għamilna wisq pudini dis-sena. Too much bottle jobs kif jgħidu l-Ingliżi, żbalji strateġiċi kolossali li se jiswewna possibilità kbira l-kampjonat. Issa, sta għat-tim kollu minn Zac Brown sal-bidillu li mmorru l-Qatar nirbħu iż-żewġ tiġrijiet u qed nenfasizza fuqha di qed inkun ċartont u li t-tieni karozza titla' fuq il-podju. Xejn iktar u xejn inqas. M'hemmx iżid xi nżidu. Min-naħa l-oħra
Hemm battalja iktar lura interessanti li nixtieq li niġbed l-attenzjoni fuqha hija l-battalja għas-sitt post bejn il-ħass, l-Alpin u l-Vicarb. Araw kemm qegħdin viċini dawn, 4 punti. 4 punti. Dik il-battalja jiena naħseb illi l-ħass huma favoriti illi jieħduha anki il għaliex. Hulkenberg dis-sena bħalla impressjoni tajba ħafna miegħi. Jien li jasaw li Hulkenberg nikkritika ħafna. Biss qed ikun ħafna konsistenti fiż-żona punti. Mhux għax Tsunoda u Lozin huma mhumiex, imma naħseb li il-ħass they might have that edge kif jgħidu l-Ingliżi jirnexxielhom jakkwistaw il-punti neċessarji f'dak tliet ġrien biex jieħdu s-sitt post. Ovvjament, irridu naraw se jiġri imma dik tkun ġlieda tajba oħra mora bejn il-ħass, l-Alpin u l-Vicarb. Ovvjament, nistennew u naraw x'ser jiġri. Jiena għalissa m'għandix xi nżid, ħadtilkom biżżejjed ħin u naħseb illi tkellimt biżżejjed illum. Qabel ma nagħlaq jekk tippermettuli nixtieq żewġ affarijiet. L-ewwel nett grazzi l-isponsors tagħna, il-Catalan u Velocity Esports Racing tal-li joġobhom ukoll jirriklamaw fil-programm tagħna u nħeġġixhom biex ukoll issegwu l-Velocity u tużaw is-servizzi tal-Catalan għax li direttament qegħdin jgħinu lill-Kamra Sportiva u tkoll tkompli ttella il-programmi u programmi ta' livell. Nfakkarkom ukoll li dan il-video minn hawn ftit ieħor se jkun fuq il-YouTube channel tagħna għaldaqstant idħlu hemm tinsewx tagħmlu subscribe ħalli ma titilfu xejn mill-kontenut kollu illi qegħdin ukoll intellaw ta' kuljum. Għada l-appuntament tagħna issa huwa għada fid-9:15 tal-programm Botta u Risposta fejn ser nitkellmu fuq Milan Juventus u se nitkellmu wkoll fuq il-kampjonat nazzjonali amatorjali fejn tħol futbol lokali. M'għandix inżid iżjed, nawguralkom il-ħadd it-tajjeb, proset mill-ġdid lis-supporters tar-Red Bull għat-titlu tal-kampjonat tas-sewwieqa u nerġa' nara dan l-appell aktar milli lil-sħab is-supporters tal-McLaren lit-tim tal-McLaren il-Qatar hija ċ-ċavetta tal-glorja. Sta għalina li ndaħlu żewġ karozzi fuq il-podju u mbagħad naraw se jiġri minn hemmhekk. Il-ħadd it-tajjeb il kulħadd, fit-tajjeb u l-ħażin forza McLaren. Dan il-programm ġie mwassal lilkom bl-isbaħ xewqat tal-Catalan u Velocity Esports Racing.